Id-Dar tal-Provvidenza mhux se taċċetta donazzjoni mingħand il-grupp Katko li ġiet ippreżentata mill-eks kap nazzjonalista Adrian Delija fil-maratona ġbir ta' fondi fl-ewwel tas-sena. Din id-donazzjoni kienet tammonta għal €900,000. Fi stqarrija d-Dar tal-Provvidenza qalet li wara li ġiet offruta din is-somma mingħand il-grupp Katko, l-istess dar qabdet kumpanija lokali stabbilita biex tagħmel eżerċizzju ta' verifika. Id-Dar tal-Provvidenza qalet li f'dan l-eżerċizzju irriżulta li ċ-chairman tal-grupp ma provdix l-informazzjoni rilevanti mitluba minnu bħala parti mill-proċess ta' verifika. Bekk id-Dar tal-Provvidenza qalet li fil-waqt li tapprezza dan il-ġest sabiħ mhux se tkun f'pożizzjoni li tirċievi din id-donazzjoni. L-istqarrija qalet ukoll is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta kien informat b'dan l-iżvilupp. Bekk is-somma finali li nġabbret għad-Dar tal-Provvidenza issa ġiet ridotta għal €2,031,540. Din id-donazzjoni li kienet ippreżentata minn Adrian Delija kienet sors ta' ġlied ieħor għal Partit Nazzjonalista fl-ewwel jiem tas-sena. Il-Kap Nazzjonalista nnifsu Bernard Grech kien qal li dwar din id-donazzjoni huwa messu ġie avżat minn Delija. Esponenti tal-establishment u tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil bħal Godfrey Leona Ganado u Wayne Hewitt ukoll infexxew jattakkaw lil Adrian Delija dwar din id-donazzjoni. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Leona Ganado staqsa jekk Delija għamilx il-verifiki meħtieġa. Kien kiteb ukoll Wayne Hewitt hekk kif qal li ma jieħu xejn bi kbir li l-flus għal din id-donazzjoni kienu illegali. Kien qal ukoll li Delija huwa investigat mill-FIU fuq frodi u ħasil ta' flus. Min-naħa l-oħra dawk favur Delija kienu qalu li hu qatt tal-mistħija li d-donazzjoni għal għan nobli intużat biex jiġi attakkat politikament Adrian Delija.